L-awtoritajiet Maltin jinsabu mħejjija hekk kif għaddejjin pjanijiet minħabba li t-tanker Russu li sploda daqs ġimgħa u nofsielu barra ż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' pajjiżna issa jinsab riesaq lejn l-ibħra territorjali ta' pajjiżna. It-tanker bħalissa jinsab madwar 50 mil nawtiku minn Malta u qed bejn pajjiżna u Lampedusa, viċinu kol il-gżira Taljana ta' Linosa. One News jinsab informat li Transport Malta għaddejja bi pjanijiet u tinsab preparata għal xenarji differenti, jekk dan it-tanker issa l-kurrent se jġibu lejn pajjiżna aktarx fis-sigħat li ġejjin. Fuq it-tħejjijiet hemm ħidma interministerjali bil-Prim Ministru Roberta Bela qed ikun informat b'kull żvilupp u għaddejja ħidma fuq livell ta' affarijiet barranin permezz tad-Deputat Prim Ministru Ian Burch, il-ħidma mill-Armata taħt il-Ministru Byron Camilleri u fil-qasam marittimu hemm ir-responsabilità tal-Ministru Chris Bonnet. Apparti x-xogħol ta' Transport Malta, fejn hemm anki tugboats għall-est bi ħsieb li jiġi rimunkat il-barra, hemm il-ħidma tal-Forzi Armati ta' Malta li qed ittajjar l-ajruplan tagħha biex tkompli ssegwi it-tanker. Is-sitwazzjoni hija komplessa anke minħabba l-gass li qed jiġor it-tanker iżda Malta tinsab preparata. It-tanker ġie abbandonat u kien hemm żewġ persuni feruti li ttieħdu għal kura l-Libja. Dwar dan il-każ, meta seħħet l-isplużjoni, il-kap tal-Oppożizzjoni kien allega li l-attakk seħħ fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' pajjiżna, meta l-Ministru għall-Intern kien għadu kif infurmah bil-kontra. Il-kap tal-Oppożizzjoni bidel il-verżjoni tiegħu fuq Facebook kemm il-darba u kien se jitfa' konsegwenzi fuq pajjiżna li kieku l-każ oriġinarjament seħħ fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta. Fil-Parlament imbagħad spiċċajt dwar naqra lemm u naqra lawn b'referenza għal dettall importanti fil-qasam marittimu.